Il-programm Malti ta' residenza permanenti għandu wieħed mill-aktar proċessi serju u għolja ta' due diligence fl-Unjoni Ewropea. Iddikjara dan is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza Alex Muscat propju ftit mumenti qabel ma ressa għall-ewwel qari l-aġġornament tal-liġi ġdida ta' dan il-programm fil-Parlament Malti tnejn filgħaxija. F'kummenti ma' dan l-istazzjon Alex Muscat spjega li r-reviżjoni ta' dan il-programm mistenni jiġbed lejn Malta aktar investiment barrani. Il-programm tagħna huwa wieħed serju immens għax l-ammont ta' due diligence li nagħmlu huwa fost l-ogħla fl-Ewropa. U allura dak jagħmlu attraenti ħafna għall-investituri serji. Il-programm jaħdem milli dak li jkun jew jixtri proprjetà jew nkella jikri proprjetà, rajna li jkun hemm anke differenza fil-valuri bejn in-naħa t'isfel ta' Malta u Għawdex u l-bqija ta' Malta sabiex inħeġġu wkoll iktar investituri illi jixtru proprjetà f'Għawdex u fin-naħa t'isfel. Ir-reviżjoni żiedet il-kontribuzzjoni lill-Gvern minn 30,000 euro l 68,000 euro meta wieħed jixtri proprjetà u 98,000 euro meta wieħed jikri proprjetà. Biex wieħed ikun eliġibbli għal verżjoni ġdida tal-programm, l-applikant irid jikri proprjetà sa 12,000 euro f'sena jew 10,000 euro jekk din tkun fin-nofsinhar ta' Malta jew f'Għawdex. Min-naħa l-oħra dawn jistgħu jixtru wkoll proprjetà valuta mhux anqas minn 300,000 euro fin-nofsinhar ta' Malta jew f'Għawdex u 350,000 euro x'imkien ieħor f'Malta. Il-barranin għandhom iżommu l-proprjetà sa 5 snin mid-data li joħroġ iċ-ċertifikat ta' residenza Maltija. Waħda mill-kriterji għal dan il-programm ta' residenza b'investiment hija li l-applikant irid jagħti 2,000 euro lil xi jaqda mhux governattiva f'Malta jew f'Għawdex tal-għażla tagħhom. Apparti dan se titneħħa rekwiżita li wieħed jinvesti f'stocks u bonds tal-Gvern. Il-Segretarju Parlamentari żied jgħid li f'pandemija li ġabet magħha diversi sfidi, dan il-programm serva ta' spalla enormi għal diversi familji u negozji. Waqt il-pandemija realizzajna kemm huwa importanti li nattiraw l-investiment barrani dirett sabiex inkunu f'pożizzjoni bħala Gvern illi b'dak l-inkam illi qed indaħlu inkunu nistgħu nibqgħu ngħinu il-familji tagħna, lin-negozji tagħna sabiex l-ekonomija Maltija terġa' taqbad tirpilja kemm jista' jkun malajr. Sal-lum Malta ġefiet 2,542 applikazzjoni bil-maġġoranza tagħhom ġejjin miċ-Ċina, Russja, Indja u l-Afrika t'isfel, filwaqt li madwar 10% tal-applikazzjonijiet ma jiġux milquwa. Il-programm ta' residenza preċedenti kien wieħed mill-inizjattivi ta' suċċess f'pajjiżna fejn jidħol investiment dirett barrani u li ħalla kważi 50 miljun euro fl-ekonomija ta' pajjiżna. Intant meta mistoqsi dwar ir-risposta li ntbadet mill-Gvern Malti lill-Kummissjoni Ewropea dwar il-kritika u argumenti tagħha dwar dan il-programm, Alex Muscat qal li sa issa għadu ma kien hemm l-ebda tweġiba min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea.